Kien il-Ministru Għal-Awdux l-Ippjanar Clint Camilleri li ħabbar ġiet iffirmata d-dokumentazzjoni finali tal-Local Plan Review għal Ħondoq ir-Rummin. Kien f'Jannar ta' din sena li l-Awtorità tal-Ippjanar nediet proċess ta' konsultazzjoni pubblika bilan li jkun hemm tibdil fiż-żona ta' Ħondoq ir-Rummin biex din ma tibqax żona ta' żvilupp iżda tinbidel f'żona ta' afforestazzjoni. Wara ġie tmiemu l-proċess ta' konsultazzjoni li matul ipparteċipa bosta individwi waqdiet, il-Gvern iddikjara dan is-sit bħala żona speċjali ta' konservazzjoni. Dan huwa l-livell ta' protezzjoni u ħarsien ambjentali li joffru l-liġijiet ambjentali ta' pajjiżna. Il-Ministru Camilleri qal li b'din id-deċiżjoni il-Gvern qed jirrikonoxxi b'mod legali u uffiċjali l-importanza naturali ta' din iż-żona fejn tinsab biodiversità rikka fosthom speċi protetti bħal ħarrub u siġar ta' żebbuġ maturi. U għażiti permezz ta' din ir-rekomandazzjoni finali se ssir bidla fil-pjan lokali biex tkun eliminata l-possibilità li individwu jew kumpanija tressa applikazzjoni biex f'din iż-żona jsir żvilupp. Il-Ministru Camilleri kompla li fl-aħħar xhur bosta żoni oħra fil-pajjiż ingħataw l-ogħla livell ta' protezzjoni ambjentali jew midlu l-pjani lokali. Fost dawn hemm il-qortin ta' Isopu fin-Nadur, il-ġebla tal-Ħnejja u l-ġebla tal-Fessej f'Għawdex, kif ukoll medda tard f'Ħalfar li kienet żona intiża l iżvilupp industrijali u llum ġiet emendata u se sservi ta' buffer zone għal żona ferm akbar li hi klassifikata bħala sit ta' Natura 2000. Min-naħa tiegħu is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg qal li wara taqbida legali ta' 20 sena il-ħolma ta' bosta se saret realtà hekk kif il-bajja u l-madwar se jkompli jitgawdew mill-pubbliku.